L-erba ta' 13 il-ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 8, versi minn 28 sa 34. Wasal ix-xatt ieħor fil-pajjiż tal-Gadarin u tnejn min-nies maħkumin mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu. Kienu qliel wisq, ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq. U nfexxew jgħidu u jgħidu: aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla, ġejt hawn biex taħqarna qabel iż-żmien? Mela ftit il-bogħod minnhom kien hemm merħla ta' ħnieżer tira. U xjaten talbu ħafna lil Ġesu u qalulu: jekk toħroġna, ibatna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru, qallhom. Imbagħad ħarġu u daħlu fil-ħnieżer, u l-merħla kollha inxteħtet mill-logħli tax-xaqliba għal ġol baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rajja ħarbu u marru l-belt ixandru l-aħbar ta' kollox u ta' kull ma kien għadda minn għala l-imxajtna. U l-belt ħarġet biħġara għal ħdej Ġesu u kif rawh bdew jitolbu ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġieli ħassejtek tiġi mkaxkar u ttentat minn forzi aqwa minnek? Żewġ tirġiel imkaxkra b'forsi ta' ħafna spirti ħsiena sabu r-refuġju tagħhom fl-uniku persuna li setat tilliberhom. Ġesu tħassarhom lil dawn iż-żewġ tirġiel u ħelishom mill-ħakma tal-ispirti ħsiena li kellhom fuqhom. Ġesu dejjem lest biex jeħlisna minn dak kollu li jorbotna u jżommna l-bogħod mill-imħabba ta' Alla. Inti lest tinħall minn kull ma jista' jżommok il-bogħod milli tirċievi l-imħabba u l-grazzja ta' Alla għalik li ssalvak? Mulej, ħolni minn dak kollu li jista' jfixkinni milli nħobbok kompletament u bil-libertà għax triqatek huma kollha imħabba u qdusija. Tħalli xejn li jżommni lura milli nesperjenza il-ferħ li tgħix fil-preżenza tiegħek. Amen.